F'Ħalluqa numru ta' karozzi tal-linja bdew jingħataw il-kuluri aħdar u abjad. Il-kuluri li jissimbolizzaw is-servizz ta' trasport pubbliku ġdid. Fil-fatt mill-ħamis jidħol fis-seħħ il-ftehim bejn il-kumpanija Autobuses de Leon u l-Gvern Malti. Ftehim li se jwassal biex il-kumpanija Spanjola tibda tħaddem it-trasport pubbliku f'pajjiżna. F'Diċembru ingħalqu d-diskussjonijiet li waslu għal ftehim li permezz tiegħu il-Gvern bih il-kumpanija Malta Public Transport Services għal prezz ta' 8 miljun euro. B'dan il-ftehim il-kumpanija se tingħata sussidju ta' 23 miljun euro fl-ewwel sena, filwaqt li n-noll li jħallsu l-passiġġieri jibqa' l-istess. Għalkemm teżisti l-possibilità li dan jorħos għall-istudenti u anzjani. Fl-aħħar ta' dan ix-xahar l-Unscheduled Bus Services li kienu qed jaħdmu parti mis-servizz wara li telqet l-Arriva se jkunu qed joħorġu mis-servizz, filwaqt li 142 karozza ġdida jibdew deħlin fix-xhur li ġejjin. Dan flimkien ma' żieda fix-xufiera li jridu jiddaħħlu bil-fors biex ikopru r-rotot ġodda. Permezz tal-ftehim il-ġdid se jkun hemm iż-żieda fin-netwerk ta' 3 miljun kilometru fis-sena. Bidliet li se jkunu implementati gradwalment tul din is-sena. Biex is-servizz ikun aktar effiċjenti, il-Gvern se jkun qed jaħdem bilan li l-biljetti ma jinbqgħux jinxtraw minn fuq il-karozza tal-linja u minflok tidħol sistema ta' cards. Dan il-proċess kollu mbeda meta f'Diċembru tal-2013 ittieħdet id-deċiżjoni li l-Arriva ma tibqax tħaddem is-servizz ta' trasport pubbliku f'Malta. Dan wara li għal servizz xejn sodisfaċenti ippretendiet aktar sussidju. Il-Gvern kien kiseb l-Arriva l-prezz ta' euro. U minn hemm ħareġ is-sejħa l-interess li bdiet il-proċess biex intagħżel l-operatur il-ġdid.